ħlifna jid-dawl tiegħek u l-faraġ tal-qlub. Ħenna lina u f'ismek eħnisna mill-ħsarat niġarrabna fid-dnub. Kallas nixħomu lejk fuq li moti insalħtija tawlidek dajfin u nadafna mitbajja ta' ruħna sabiex nejxu għal dejjem safi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. L-ewwel nett Ġesuti nixtieqilkom minn qalbi l-għodwa tajba, inġbarna fid-dar tal-Mulej f'das-santwarju għażistana biex niċċelebraw din l-aħħar Ewkaristija qabel il-miġja tal-Papa f'dan is-santwarju. Kif tafu t-tħejjijiet issa waslu fl-aħħar stadju tagħhom, nitolbu biex Kalla jrid kollox imur sew, nitolbu għar-rettur tas-santwarju Father Gerald li għandu responsabilità ovvjament mhix ta' ftejt biex iħejjej għaż-żjara tal-Papa f'dan is-santwarju. Nitolbu l-Mulej biex jagħtina l-bnazzi Kalla jrid. Ħalli tablaħ tkun mument speċjali ta' grazzja fejn ħafna nies jiltaqgħu u x'hekk mal-Papa ma fuq kollox jiltaqgħu ma' Ġesu. U x'hekk ma' Ġesu u l-kelma tal-Papa tressaqna lejn Ġesu u taqgħadna aktar flimkien. Ejjew nitħejjew eżis ħuti għal din l-Ewkaristija billi b'umiltà fi skiet ta' qalbna nitolbu maħfra lil Mulej għal ħtijietna. Int li tiftaħ dirajk lil-midinbejn u taħfrilhom Mulej ħniena. Int ir-raj it-tajjeb li tara fin-naġġ tiegħek Kristu ħniena. Int li tmur tfittex in-naġa l-mitlufa Mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejrin noffru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa għall-erbieħ ta' ħutna Karmela u Joseph Zammit. Nitolbu. U Alla, inti tagħti l-premju lit-tajbejn għall-merti tagħhom u l-maħfra lill-midinbejn għall-indiema tagħhom. Fiċ-ċokun tagħna nitolbuk tħenna għalina biex nistqarru li aħna ħatja u hekk naqilgħu il-maħfra ta' dnubietna b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Profeta Iżajja. Dan jgħid il-Mulej, fi żmien it-tajjeb smajtek u f'jum is-salvazzjoni għentek. Ħaristek u għamilt minnek patt mal-poplu biex nerġa' nqajjem l-art u nqassam il-wirt imħarbat. Biex ngħid lill-imjasrin oħorġu u lil dawk li huma fid-dlam ejjew għad-dawl. Huma jiraw matul it-triq u fuq kull għolja erja isibu l-merħla tagħhom. Ma jaħodhomx il-ġuħ u anqas l-għaġġ u ma tolqothomx is-sħana u lanqas ix-xemx. Għax min ħenna lihom imexxihom u jgħaddihom minn ħdejn ejjun ta' ilma. Minn kull muntanja nagħmel triq u nolli l-modijiet tiegħi. Ara, dawn jiġu mill-bogħod. Ara, dawn mit-tramuntana u l-punent u dawn mill-art ta' Sinim. Għannu osmewiet, aqbeż bil-ferħ u art,
infexxu fana u muntanji, għax farraġ il-mulej lill-poplu tiegħu u ħen għall-imsejknin tiegħu. U Sion kienet tgħid ħallin il-mulej, Sidi insini, tista' mara tinsa t-tarbija tagħha u ma tħenx għall-bin ġufa. Imqar jekk din tinsa, jien ma ninsik qatt. Il-kelma tal-mulej. Twajjeb u ħanin il-mulej. Twajjeb u ħanin il-mulej, idum biex jadab u kollu tiba. Twajjeb ma kulħadd il-mulej, tjubitu fuq kull ma għamel. Twajjeb u ħanin il-mulej. Ta' kelmtu l-mulej fil-wediet tiegħu kollha, twajjeb f'dak kollu li jagħmel. Iwieżan il-mulej il-kull min se jaqa', iqajjem il-kull min hu mitluq. Twajjeb u ħanin il-mulej. Ġust il-mulej fl-imġiba tiegħu kollha, twajjeb f'dak kollu li jagħmel, qrib il-mulej lejn kull min isejjaħlu, lejn kull min isejjaħlu fis-sewwa. Twajjeb u ħanin il-mulej. Kjoġobkom inqumu bil-wieqfa. Jina hu il-qawmien u l-ħajja jgħid il-mulej, kull min jgħix u jemmen fija dan ma jmut qatt. Gloria Tuoti Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lill-ġemgħa tal-Lut: Missieri għadu jaħdem sa issa, mela naħdem jien ukoll. U minħabba fekk il-Lut wis iżjed minn qabel bdew ifittxu li joqtluh, mhux biss għax kien jikser is-sibt, imma wkoll għax lill-Alla kien jgħidlu missieru u qis ruħu daqs Alla. Ġesu qabad u qalilhom: tassew ngħidilkom li l-iben ebda ħaġa ma jista' jagħmel minn rajh jekk ma jarax li l-missieru jagħmilha. Għax il-ħwejjeġ li jagħmel il-missier jagħmilhom l-iben ukoll bħalu. Għax il-missier li l-iben iħobbu u jurih kull ma jagħmel, anzi ħwejjeġ akbar minn dawn jurih, ħalli jkollkom biex tistaġbu. Għax bħalma l-missier qajjem lill-mejtejn u jagħtihom il-ħajja, hekk ukoll l-iben jagħti l-ħajja lil dawk li jritu. Il-missier ma jagħmel ħaq minn ħadd, imma ħalla f'idejn l-iben biex jagħmel il-ħaq kollu hu, biex kulħadd jagħti ġieħ lill-iben bħalma jagħti ġieħ lill-missier. U min ma jagħtix ġieħ lill-iben, anqas ma jagħti ġieħ lill-missier li bagħtu. Tassew ngħidilkom li min jisma' kelimti u jemmen f'min batni għandu l-ħajja ta' dejjem u ma jsirx ħaq minnu, imma għadda mill-mewt għal ħajja. Tassew ngħidilkom li tiġi sija, anzi issa hi, meta l-mejtin jisimgħu il-leħen tal-iben ta' Alla u dawk li jisimgħuh jgħixu. Għax bħalma l-missier għandu l-ħajja fih innifsu, hekk ukoll tal l-iben li jkollu l-ħajja fih innifsu u taħu koll is-seta li jagħmel ħaq għax hu bin il-bniedem. Tistaġbux b'dan, tiġi sija meta dawk kollha li jkunu fl-oqbra jisimgħu leħnu u joħorġu u dawk li jkunu għamlu t-tajjeb iqumu għall-ħajja, imma dawk li jkunu għamlu l-ħażin iqumu għall-kundanna. Jiena ma nista' nagħmel xejn minn rajja, il-ħaq nagħmlu fuq dak li nisma',
u l-ħaq li nagħmel jien huwa ġust għax jien ma nfittixx ir-rieda tiegħi imma r-rieda ta' min bagħtni. Il-kelma tal-mulej. Bit-taqlim tal-Evanġelju nitnatfu minn nobietna. Aktar ma noqorbu eżis ħuti għal festa għażiża tagħna, l-iktar festa għażiża għalina l-Għid imqaddes, aktar il-qari tal-kelma jekk ikun tassew speċjali ħanejt hekk u hekk. Smajna llum hekk fl-ewwel qari ngħid lill-imjassrin uħorġu u lil dawk li huma fid-dlam mejjew għad-dawl. Min huwa fid-dlam? Il-bnedmin kollha kienu fid-dlam, aħna fid-dlam eżis ħuti. Il-bniedem meta dineb u xek fil-bidu Alla ħalqu biex jgħix fid-dawl. Id-dawl huwa Alla stess. U f'dan id-dawl l-ebda dlam ma seta' jersaq leħ, imma l-bniedem deċiżjoni libera tiegħu mara l-ġodlam. U xek. U Alla permezz ta' ibnu qed isejjaħ lil bniedem mill-ġdejt u xek għal ġoddawl, però ma jġalniex ta' Alla. Iridu naċċettaw li nersqu għal ġoddawl li hu Ġesu bil-libertà raw biex ngħid lill-imjassrin uħorġu u lil dawk li huma fid-dlam ejjew għad-dawl. Alla jistedinna, ma jġalniex. Alla ma jridx iġalna. U x'inhi l-ikbar stedina li għamlilna eżis ħuti għaliex? Smajna kif jispiċċa l-ewwel qari tal-lum kemm hu sabiħ. U Sion kienet tgħid ħallien il-mulej u Sid insieni, min jaf kemm il-darba forsi nħossuna hekk. Araw x'jgħidilna l-mulej. Tista' marra tinsa t-tarbija tagħha u ma tħenx qalb inġufa. Imqar jekk din tinsa, jien ma ninsik qatt, eżis ħuti. Dak kollu li nagħmlu aħna, is-sagrifiċċju tar-Randan, is-smigħ tal-kelma tal-Alla, u xek, u ħafna affarijiet oħra sbieħ, fl-aħħar mill-aħħar fejn ridu jwasslu? Ridu jwassluna biex inħossuna dejjem aktar maħbubin minn Alla. Hija l-imħabba tal-Alla ta' li tbedna mid-dnub u mill-ħażen tad-dinja, xejn iżjed. Iktar ma nikbru fil-konvinzjoni li Alla jħobbna, iktar nifhmu kemm id-dnub huwa l-għadu tagħna. Id-dnub jagħmel ħsara lilna, mhux hekk. Mhux lil Alla, bid-dnub ma nagħmlu xejn ħażin lil Alla. Din il-ħaġa sfortunatament u xekk il-kapijiet tal-lut ta' żmien Ġesu ma fehmuhiex. Bdew jaħsbu li Ġesu se jieħdilhom il-poter minn idejhom. Fil-waqt li Ġesu kien sempliċement qed jgħidilhom il-verità ta' min hu kif smajna fl-Evanġelju tal-lum. Ejjew eżis ħuti nitolbuh bil-qalb tal-mulej biex Alla ħares qatt ma nqgħux fit-tentazzjoni tagħhom li nkunu rasna jibsa u xekk li nkunu qalbna jibsa. Għax minnu rasu jibsa u qalbu jibsa ma jistax eżis ħuti jaċċetta l-imħabba tal-Alla, ma jistax jiftaħ qalbu għall-imħabba tal-Alla. Ejjew għalhekk inkomplu din l-Ewkaristija b'talba lil-mulej biex inkunu aħna li permezz tar-Randan, f'dan il-vjaġġ tar-Randan, iż-żjara tal-Papa, hekk ta' niftħu qalbna dejjem iżjed beraħ, ħadd intelab l-imħabba tal-Alla u din l-imħabba inxerduha kull fejn inkunu. Umu bil-wieqfak jogħġobkom. Il-missier bat lil Kristu ibnu biex ikun il-qawmien u l-ħajja ta' dawk li jemnu fil-kelma tiegħu. Nitolbu li nemnu u nqumu minn dnubietna biex ngħixu fl-ispiritu tiegħu aħna u intennu bil-mewt ta' ibnek mulej għatina l-ħajja bil-mewt. Biex il-Knisja tidher bħala sinjal ta' faraġ u tama għal dawk li jbatu, nitolbu bil-mewt ta' ibnek mulej għatina l-ħajja. Biex il-gvernijiet jieħdu ħsieb mod partikolari tal-membri dgħajfejn tas-soċjetà u jiżgurawlhom ħajja diċenti u dinjituża, nitolbu bil-mewt ta' ibnek mulej. Biex dawk ħutna li kellhom il-faraġ tal-fidi u raqdu fi Kristu jgħixu fid-dawl tal-ħajja ta' ibnek li jibdel il-mewt fil-ħajja ta' dejjem, nitolbu ta' ibnek mulej.
biex aħna nilqgħu il-kelma ta' ibnek Ġesu bħala l-mibgħu tiegħek li jimliena bil-faraġġ u t-tama. Nitolbu minn qalbna nresqu talba hekk nafdawha fidejn l-Om tagħna tas-Sema Marija minn das-Santwarju biex iż-żjara tal-Papa fostna tressaq ħafna bnedmejn, ħafna Maltin u Awċejn lejn Ġesu biex taqadna fl-imkien bħala poplu biex inkomplu nġeddu l-fidi tagħna tant għażiża li tant intrabtet mal-istorja tagħna. Nitolbu l-Mulej jaħlisna mill-pandemija u biet minna hekk il-gwaj tal-pandemija, il-gwaj tal-gwerer, nitolbu għall-Ukrajina u postijiet oħra fejn hemm il-gwerer biex il-Mulej hekk inissel sentimenti ta' paċi fil-messejja tal-ġnus. Ejjew nitolbu eżis ħuti biex il-Mulej jatina grazzja li l-kelma tiegħu ta' bilħaq issib posta f'qalbna u dan ir-Randan ta' bilħaq ikun żmien ta' tiġdejt spiritwali, mhux jgħaddi r-Randan u jgħaddi l-Għid u jerġa' jirritorna kollox għan-normali, imma ta' bilħaq nagħmlu bidla vera fil-ħajja tagħna dak li jixtieq minna il-Mulej. Insellmu lil ħutna li qegħdin isegwu lill-quddiesa permezz tal-mezzi diversi ta' komunikazzjoni soċjali, niftakru mod partikolari fl-anzjani, fil-morda, fil-persuni b'bżonnijiet speċjali, dawk li bħalissa forsi qed iħossu t-toqol tas-salib ftit iktar mis-soltu. Nixtiequ ngħidulkom eżis ħutna li jekk it-tbatija tagħkom toffruha bħala talba, naħseb m'hemmx talba l-aħna l-bnedmin nistgħu noffru li aqwa minn dejk. Malek nitolbukom titolbu biex iż-żjara tal-Papa tħalli ħafna frott biex Omna Marija minn das-Santwarju f'dan iż-żmien partikolari tkompli titfa' xita ta' grazzi fuqna l-koll fuq id-dinja tagħna. Ejjew fiskiet inresqu t-talba personali tagħna. Mulej missier Qaddejs lejk nerfgħu dawn it-talbit tagħna. Nitolbuk tweġibna f'imħabbtek lejna u minħabba l-fedel ta' kbira lejn il-patt tiegħek ta' salvazzjoni bi Kristu Siedna. Frott tal-artu xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Bierek Alla għal Bierek int, Mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit jubitek tajtna l-imbejt li qegħdin noffrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xogħol tar-ruħ. Nbierek Alla l-dejjem. Il-qana Mulej Alla tagħna qum li nħiedmu quddiemek f'għamel ikun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin nofru. Mulej ħenna lina. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Nitolbuk Mulej biex is-sagrifiċċju li noffrulek inaddafna bil-qawwa tiegħu midnu bit-tana tal-imoddi iwettaqna fil-ħajja tal-grazzja u mexxina l-qudiem fit-triq tas-salvazzjoni bi Kristu Siedna. Il-Mulej magħkom. Nerfew qlubna l-fuq. Niżżu ħajr lill-Mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew, Mulej missier Qaddejs, Alla ta' dejjem li tista' kollox.
tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Intritna inroddulek ħajr billi niċċaħdu mill-ikel u x-xorb. Ħalli jekk aħna l-midinbejn inrażnu fina d-drawwiet ħżiena u ngħinu lil ħutna fil-bżonn biex inkunu nixbħu lilek fit-tieba tiegħek. Għalhekk mal-qtajja blaqat tal-anġli aħna nfaħru l-kobor tiegħek u bleħen wieħed intennulek. Għaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smewiet, nbierek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewiet. Għaddejs tas-sewint mulej, int lajn ta' kull dusija, għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati ħal ħobs, radd il-ħajr, qasam, tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħ l-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l-dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmejn kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi salvana int u salvatur tad-dinja għax bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isqfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mod speċjali llum nitolbu għall-erbieħ ta' ħutna Karmela u Joseph Zammit. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġini Mqazza, Alla u tagħna Marija, mar-raġel ġust tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew issa nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu Ġesu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħalniex f'tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna
biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija stimulaqda li jintrid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla. Nixtieq nafżakom li għat qarbejn tal-ġnub jitilgħu hawnhekk fil-ġnub. Niġi nqarbinkom fil-ġnub u tan-nofs jersqu lejn il-ħabel u ninżel jien inqarbinkom hemm isfel. Danu l-ħaruf talla, danu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Amen.
Ngħidulu grazzi bil-qalb lil Mulej, eżis ħuti għal din l-Ewkaristija, għal din il-grazzja li qed jagħtina taż-żjara tal-Papa. Ejjew nitfgħu ħarsitna fuq Ġesu msalla f'dan iż-żmien għażiż tar-Randan u nsellmulu bil-qalb billi ngħidu nadurawk o Ġesu imberkuk. Nadurawk o Ġesu imberkuk. Nadurawk o Ġesu imberkuk. Nitolbuk Mulej biex id-doni tas-sema li rċevejna ma tħallix li jkunu l-kundanna tagħna għax lielna fidili tiegħek inti tajtomna bran tal-ħajja bi Kristu siedna. Xtieq nagħmlilkom xi avviż importanti dwar il-vista tal-Papa. Sa wara l-Qudiesa nitlobkom biex tħallu l-Knisja għax propju f'dawn il-momenti diġà telaq prova ġenerali anke bid-delegazzjoni mill-Vatikan bil-katamaran kollox ġejjin lejn Għawdex ħassir prova ġenerali ta' dak kollu li ħajsir nhar is-Sibt warek hemm bżonn li jsibu kollox lest. Imbagħad millum din kienet l-aħħar qudiesa. Il-quddies imbagħad isir fil-Tapinu nhar il-Ħadd li ġej. Nhar il-Ħadd li ġej ikun hawn żewġ quddiesiet filgħodu fis-6:15 u fit-8:30. Imbagħad quddiesa oħra fil-5 ta' filgħaxija sabiex kulħadd imbagħad ikun jista' isegwi kollox minn fuq it-television il-quddiesa tal-Papa fuq il-Fosos tal-Furjana. Għaldaqstant nħeġġukom biex tiġu s-Sibt u tagħtu merħba lill-Papa ħanruh l-affett tagħna u l-imħabba tagħna. Nħeġġiġkom kif ġaqqa lilkom Fader Edi nitolbu biex ikollna l-bnazzi milli jidher l-affarijiet ma tantx huma favur, donnu ħajkun hemm xi ftit tar-rieħ, u għalhekk inħeġġiġkom biex anke issegwu l-istruzzjonijiet li tajniekom. Min għandu l-biljett matul dawn il-ġranet ħatibdew tirċivuh fuq l-email tagħkom, stampawh u fuq għandkom issibu il-ħin xejn għandkom tiġu Tapinu u ma liema xarabanks basis tridu taqbdu minn fejn peress li traffiku lejn Tapinu ikun kollu magħluq. Biex taslu Tapinu kulħadd irid juża il-mezzi il-Park and Ride li hemm fir-Rabat u mill-Irħula. Għandkom dejjem il-ħinijiet. Dawk li m'għandhomx biljett jistgħu jiġu bil-qalb kollha anzi nħeġġukom tiġu mqasmin tul it-triq ta' Tapinu mar-raħal tagħkom ħajkun hemm anke screens u affarijiet fejn tistgħu issegwu dan kollu. Grazzi. Partikolarment il-ġimgħa u s-Sibt il-Knisja ma tkunx miftuħa għall-ebda mument ta' talb anke personali minħabba raġunijiet ta' sigurtà. Il-Mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iban u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Nixxielkom il-jum it-tajjeb. Tapinu infirxet